Kemm kienu jiswewlu l-kuntatti u l-ħbiberijiet tiegħu mal-kavallieri u ma' kittieba barranin? De Soldanis kien miedem ta' statura Ewropea u ltaqa' mal-aqwa letterati ta' żmienu. Dan kien possibbli mhux biss minħabba li kien isiefer u kien jagħmel parti minn numru ta' akkademji barranin, imma wkoll għaliex permezz ta' xogħlijiet beda jiġi iktar magħruf fost l-istudjużi tal-epoka, kien hemm ċertu rispett reċiproku u kien jikkwotom f'xogħlijiet u min-naħa l-oħra huma kienu jsemmuh fil-kitbiet tagħhom. Kien iżomm korrispondenza magħhom għaliex magħhom biss seta' jaqsam l-interessi tiegħu. Fost dawn nistgħu nsemmu lill-Isqof Alferan de Bussan, il-Kardinal Stefano Borgia, Paolo Maria Pacciaudi li kien ammiratur ta' Newton u l-ewwel wieħed li instiga ir-riformi f'Parma, il-Kardinali Porto Carrero u Passionej, il-vjaġġatur Ingliż Charles Lemo u numru ġmielu ta' kavallieri. Dawn tista' tgħid fil-maġġoranza tagħhom kollha kienu jqisuh bħala l-iktar bniedem għaref ta' Malta. Il-ħbiberiji li kellu ma' daw il-personaġġi kienu vantaġġużi għalih fid-diversi oqsma ta' ħajtu. Jekk inħarsu lejn il-lat ekleżjastiku, naraw per eżempju li l-Isqof Alferan de Bussan ħatar lil De Soldanis bħala kanonku meta dan kellu bi 17-il sena. Mbagħad insibu l-Kardinal Porto Carrero li jenu biex jimxu l-qudiem fil-ġerarkija ekleżjastika. U mbagħad niġu għal meta De Soldanis inħatar bħala bibliotekarju fi hawnhekk il-Bali de Tensen ma kellu l-ebda dubju kellu jkun De Soldanis l-ewwel bibliotekarju ta' Malta. Il-konoxxenzi tiegħu imma kienu utli ferm mbagħad meta niġu għall-ħidma ta' De Soldanis fuq l-isem Malti. Kienu l-kavallieri dawk li resqu fuq De Soldanis u talbuh biex jifforma l-ewwel grammatika tal-sinna. Fil-fatt kien Almeida illi marant Degwast u Degwast marant De Soldanis u talbu jistampa l-ewwel grammatika bil-Malti. Però De Soldanis jarrafna li anke meta kien Ruma fl-1750 iltaqa' ma' diversi letterati li inkoraġġuh biex ifassal l-alfabet tal-Malti bit-tri Latini. Imbagħad insibu studjużi bħal Stefano Borgia, Francisco Vettori u Cesare Gaetani illi dawn kollha jifirħulu għal xogħlijiet u inkoraġġuh biex jibqa' mixi dejjem iktar il-qudiem. Insibu studjużi oħra mbagħad li ma waqfux biss fuq il-livell morali ma taw appoġġ iktar prattiku billi jenuh tassew pereżempju il-professur Assimani li kien jagħlem is-Sirjak fl-Università La Sapienza Ruma jgħinu billi japprovalu l-alfabet iqisu bħala tajjeb għal Malti. Insibu studjużi li kienu jgħaddu x-xogħol ta' De Soldanis il-xuxin, per eżempju, naraw il-kavallir Turgo għadda l-grammatika l-Turnon. Insibu wkoll oħrajn li kienu jagħmlu reċensjoni ta' xogħlijiet u bħal Lami u Passeri, oħrajn li kienu jinqdew bil-kitba tiegħu għall-istudju tagħhom stess bħal pereżempju il-Ġeneral Valenzi u oħrajn li kienu jaqilbu x-xogħlijiet tiegħu għal ilsna oħra, pereżempju żewġ dissertazzjonijiet tal-grammatika tal-1750 li huma bit-Taljan qalbuhom kemm għall-Ingliż kif ukoll għall-Franċiż. Mhix tab xejn allura li De Soldanis ix-xogħlijiet tiegħu anke dawk li għadhom manuskritti iddedikhom il-personaġġi illustri. Pereżempju, l-istorja taw li xi dedika lil Alferan de Bussan li kien il-benefattur tiegħu. L-ewwel dissertazzjoni della lingua punika dedikaha lil De Ricard, Bali tal-Ordni, it-tieni waħda lil Almeida li kien falkunir tal-Grammastru Kavallier u t-tieni grammatika lil Bartolomeo Rull. Jiġifieri aħna nistgħu ngħidu li għandna ċirku vizzjuż. Il-ħidma tiegħu għamlitu magħruf fost iċ-ċirku letterarju ta' dak iż-żmien u mal-ħakkiema tal-pajjiż u l-apprezzament li kienu juruh kien ta' stimolu biex hu jkompli jaħdem aktar għal-ilsienna.